Iż-żagħżugħ ta' 15-il sena Jake Vella se jkun qed jiġi kremat fuq xewqa tal-ġenituri tiegħu dan wara li miet nhar il-ġimgħa li għadda kaġun tal-marda rari li kellu. Jake se jkun qed jingħata l-aħħar tislima nhar is-Sibt li ġej fl-10:09 ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Biżebbuġa. Sigħat wara li tħabbret il-mewt taż-żagħżugħ Jake Vella, il-ġenituri tiegħu waslu messaġġi mill-isbaħ għall-memorja ta' binhom. Ommu Maruska qalet li binha fl-aħħar jinsab il-bogħod mit-tbatija wara 10 snin jikkumbatti marda illi gravat dawn l-aħħar xhur. Jake Vella kien magħruf għad-determinazzjoni tiegħu li jkun involut fl-isport minkejja l-kundizzjoni rari li kien ibati minnha. Wa kien iħobb jipprattika sport impenjattiv minkejja li kellu kundizzjoni medika li jagħmel kemm jagħmel dieti u eżerċizzju fiżiku xorta jibqa' jiżdied fil-pis. Bommu fuq Facebook kompli tgħid li binha mhux biss ħalla impatt kbir fuqhom, iżda anke fuq dawk kollha li kellhom l-opportunità jiltaqgħu miegħu. Bil-legat tiegħu li żgur mhux forsi mhuwiex se jintasam. Post fuq Facebook Mr. Jose qal li Jake ħarablu minn taħt idejh bil-marda rrida li daħlet f'nofshom u li sfortunatament rebħet fuqhom. Iżda binhom se jibqa' magħhom għal dejjem post lest fid-dar tagħhom dan wara li ħadu d-deċiżjoni li jikkremaw il-ġisem tiegħu.